Il anfasla mill-2015 u l-iskop kien il-gvern u l-privati naqdu biex joħolqu il-fondazzjoni fl-istess żmien li kienet qiegħda tiġi rinforzata l-liġi tal-2% quota li jfisser li kull kumpanija li timpjega fuq minn 20 persuna full time titumba timpjega porzjon ta' persuni b'disabilità. U l-għan tal-fundazzjoni hija li nkatru u nkabru iżjed opportunità ta' impjieg konkret għal persuni b'disabilità. Ħadmet il-kwota? B'mod ħafna ħadmet, ħafna ħadmet. Forsi hija tinsema ħaġa negattiva, ma fl-istess ħin tat l-ispinta li kien hemm bżonn għal ħafna min-nies biex jippruvaw is-sitwazzjoni li inti timpjega persuna b'disabilità u jittestjaw il-field. Id-disabilità l-ħafna it-tfal tal-lum qed jitrabbu fl-iskejjel fl-inklużjoni. Aħna u forsi l-ġenerazzjoni ikbar minni wkoll kbirna f'sitwazzjoni fejn id-disabilità kemm xejn kienet forsi iżjed estranja għalina. Kien hemm segregazzjoni kważi kważi. Eżatt, vuol diri ħafna drabi qas ikollhom esperjenza ċertu nies li għandhom kumpanija ta' x'ifisser tkun ħdejn xi ħadd b'disabilità u x'ifisser u l-performance li jista' jagħti b'naqra support. Vuol diri għenet ħafna b'ħafna modi. Fil-fatt hemm ħafna pajjiżi fl-Ewropa li l-ikbar negative li għandhom huwa li m'għandhomx il-kwota rinforzata bil-liġi. Allura dik tneħħi ftit mill-gass li inti ċċaqla r-rota biex inti ddaħħal il-persuni b'diżabilità fl-impjieg. Pablo, tiex naraw daqsxejn din l-esperjenza. Iwa, għandna dan il-filmat interessanti dwar Lino Spiteri Foundation. Le, huwa filmat li twil bejn wieħed oħor minuta u juri persuna b'diżabilità fuq il-post ta' xogħol. Jiena jisimni Emmanuel Muscat, għandi 50 sena, noqgħod hawn iż-żejtun u naħdem dan il-ħanut. Permezz tal-Lino Foundation il-ħolma tiegħi saret realtà u ġejt naħdem hawn. Wara li tawni il-training baqgħu jiġu segwuni għalhekk. Jiena kuntent hawnhekk. L-ewwel nett għax hija dħol u t-tieni nett għax inkun nitgħallem nagħmilha man-nies. Jien ngħid lin-nies biex ma jaqtawx qalbhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol bħalma dħalt jien. Illum tikun ma kienx għall-Lino Spiteri Foundation m'iniex hawn. Kemm hu sabiħ li tara esperjenza reali ta' persuna li misset mal-fondazzjoni u qed tgħix ħajja li forsi aħna seħuna normali. Kif tagħmlu dan? Fis-sens, intom tavviċinaw lin-nies, in-nies jiġu għandkom tkellmu lil min jimpjega, x'inhu l-format u kif taslu biex ovvjament persuni b'disabilità jkollhom il-post tax-xogħol tagħhom? L-ewwel ħaġa għandna unit sod ħafna li jitkellem mal-employers, vuol diri għandna kuntatt mal-local employers li jaqgħu taħt il-kwota u taħt il-liġi mandatorja. Vuol diri fuqna qegħdin nibnu r-relazzjoni mal-kumpaniji. U mbagħad minħa l-oħra għandna l-executive team li jintaqa' mal-persuni b'disabilità biex jirreġistraw ruhom u nsiru nafuhom u nibdew nagħmlu l-profiling u l-guidance tagħhom. Il-profiling jiseħħ biex aħna nkunu nistgħu nifhmu iżjed x'inhu huma l-kwalitajiet, l-abilitajiet u dak li jixtiequ wkoll biex nkunu nistgħu mbagħad nagħmlu l-matching tajjeb mal-persuna personalizzata. Għandna wkoll sistema li ħadna wkoll premju mant l-Unjoni Ewropea li aħna nikkarvjaw il-jobs, vuol diri huwa forma ta' job carving fejn inti ma taqbadx xogħol. Spjega ruħek, eżatt, job carving x'inhu? Job carving huwa li inti tqaxqax u tbiddel u ddawwar ix-xogħol biex timmatch għal-persuna u l-abilitajiet tal-persuna. Exactly, biex mhux taqbad ix-xogħol kif inhu u tiegħulhom għax l-ewwel ħaġa forsi l-abilitajiet ma jresqux. Wkoll forsi għal ħafna varji raġuni ma taħdimx anke għall-kumpanija. Vol diri flimkien mal-kumpanija aħna nikkarvjaw xogħlijiet li jagħmlu sens għall-kumpanija, imma fl-istess ħin jagħmlu sens għall-persuna li aħna ikollna f'moħħna biex nimpjegaw. Issibu reżistenza mingħand min ħaddem jew issibu jagħtukom carte blanche biex kunu tistgħu
twaslu lil persuna fil-destinazzjoni ta'. Kemmilna mfaslin aħna mit 2015 ir-reżistenza dejjem konkretament qed tinżel. Waldir bdejna biżjed reżistenza lejn il-liġi, lejn il-kwota, lejn is-sistema tal-impjieg tal-persuni b'disabilità. Is-suspetti aħna x'sanejnuhom vera, aħna x'sankunu l-bodies tagħhom bħala fundazzjoni. Imma dak is-suspett niżel b'mod konkret u mod rapidu ħafna. L-ewwel ħaġa għax we proved ourselves, waldir għandek forma ta' reputazzjoni li bnejna bħala LSF, Lino Spiteri Foundation, mal-kumpaniji. Kull fejn ednilhom ħanejnukom, kull fejn ednilhom dil-persuna ħad tipperformja u ħankunu magħhom bħala supported work fuq il-post ta' xogħol qatt ma morna luna mill-kelmna. Waldir dik tagħmel differenza ħafna x'in-nies jitkellmu, il-business owners jitkellmu. Fl-istess ħin kien hemm ħafna nies li kellhom dak it-turning point li inti fejn qabel kont tibża mid-diżabilità, tibża mill-fatt li kemm jista' jkun li huwa vera l-persuna tista' tkun performant jew ħassir li peace ġol-kampanija. La darba jippruvaw u jaraw li hemm performance kif inkunu wednihom u li l-persuna la titħol u tintegra tkun bħal ħaddiem oħra. Dik tgħinu koll bir-reżistenza. U mill-ġenituri sibtu reżistenza fis-sens aħna nafu kif kienet is-soċjetà Maltija żmien ilu li inti jkollok ġenituri li jibqgħu l-tfal tagħhom tfal li jkollhom diżabilità isommuhom magħhom ma jħalluhomx iħorġu, ma jħalluhomx jiċċaqalqu, ma joħorġuhomx u ma jesponuhomx hemm barra. Inbidlet il-kultura? Għadna ħafna l-bot. Huwa diffiċli għall-ġenitur jkollu tifel jew tifla b'diżabilità għax is-soċjetà tista' tkun id-dinja u l-ħajja tista' tkun kemm xejn iżgħid diffiċli. Allura m'għandihomx tort ħafna drabi, imma jkun hemm ħafna reżistenza mill-parents iva, jkun hemm overprotection, jkun hemm forsi suspetti iżejjed u ħafna drabi konna l-parents jgħidulna impossibbli li dan jitgħallem imur fuq tal-linja, impossibbli li t-tifel tiegħi jirnexxielu jmur fuq tal-linja waħdu. U ngħidula sinjura, ħatina ċans ħanippruvaw, jekk ma jkunx kapaċi l-ewwel inkunu aħna li ngħidulek. U minn kull ġenitur li qalilna mhux kapaċi kollna rnexxilna inġibuhom autonomi li jmorru fuq il-post tax-xogħol bil-bass u jiġu lura d-dar bil-bass waħedhom. Waldri importanti li nieħdu r-riskju flimkien, imma r-riskju huwa kontenut għax inti dejjem għandek job coach miegħek li hija persuna ta' support ma' dik il-persuna li mhux ħanħalluha waħedha sakemm inkunu 100% li l-persuna tista' toqgħod waħedha fuq il-post tax-xogħol kemm ukoll fit-trasport. L-esperjenza matul daw ix-xhur tal-COVID, kif affettwat l-persuni b'diżabilità li forsi uħud minnhom kellhom jieqfu mix-xogħol, naħseb li anka huma jitlu frutina li hija pjuttost pjaċevoli għalihom li għandi nifhem? Iva, l-COVID ovvjament ħarbtet ftit is-sistemi. Konna fortunati li ma kellniex vittmi ta' li jitilfu x-xogħol, ftit li xejn kellna, forsi tlieta jew ħamsa qed nitkellmu fuq mijiet ta' persuni li aħna nissopportjaw, qed nitkellmu fuq 300 persuna ċirka kull sena li nissopportjaw fuq il-post tax-xogħol. Ovvjament kellhom joqogħdu ġewwa minħabba l-lockdown u kellna aħna nbidlu ftit l-operat tagħna biex nibqgħu nissopportjawhom mid-dar għax ma tkunx tridhom jitilfu r-rutina għal kollox u anke psikoloġikament jinsew li daw għandhom xogħol u ħajmorru lura fuq il-post tax-xogħol. Imma issa kollox ġie normal. Kollha qegħdin fuq il-post tax-xogħol, il-job coaches tagħna kollha qegħdin barra fuq il-postijiet tax-xogħol li jissapportjaw il-persuni b'diżabilità. Waldir ningrazzjaw il-Alla u forsi s-soċjetà in ġeneri għax ovvjament kien hemm anke ħafna support mill-employers fejn ħadu iżjed paċenzja forsi milli ħadu b'impjegati l-oħra li kellhom. Kien hemm mistoqsija parlamentari xi sena u nofsidu bejn wieħed u ieħor li bejn l-2013 u l-2018 il-persuni b'diżabilità li kellhom impjeg irdupjaw minn 1800 għal 3500. Joħroġ anke mill-istatistika tal-NSO dan. U mbagħad ovvjament mill-2018 għall-2020 kien hemm dik iż-żieda fil-persuni b'diżabilità li qed jirreġistraw għax-xogħol anki intom semmejtu tlieta jew ħamsa minnaħa tagħkom hemm oħrajn każijiet oħrajn ta' persuni b'diżabilità li mbagħad eventwalment ilfu x-xogħol forsi kellhom dew jirreġistraw. X'jista' jsir iktar biex ġi intom diġà qed tagħmlu ħafna u qegħdin titkellmu mal-employers u qegħdin tikkoċjaw il daw il-persuni, tikkarvjaw ħadd naqxu postijiet tax-xogħol apposta. X'jista' jsir iktar biex dawk li verament iridu jaħdmu jixtiequ jaħdmu joħorġu hemm barra u jingħataw l-opportunità? Hija mixture ta' affarijiet m'hemmx il-bakketta maġika ngħidilha jien. L-ewwel ħaġa għandek bżonn iżjed awareness għax hemm ġenituri li ma jfux bl-eżistenza tal-fundazzjoni li qegħdem
mod indefinit, mhix qiegħda għal programm, għax fuq medha ta' snin kien hemm ħafna programmi u għadhom jitfasslu programmi ta' supported employment jew ta' forma jew oħra ta' training għal persuni b'disabilità. Ta' karem mietu jien pereżempju, ġifieri kien anke. Exactly, hemm varji minnhom. Il-gvernu l-privat darba flimkien ma' Jobs Plus ovvjament, inaqadna biex inkunu nistgħu nofru servizzi fuq medha indefinita. Vol dir m'hemmx Ġi permanenti li pratikament. Exactly, exactly. Skont kemm hemm bżonn l-individu għandu bżonn għajnuna. Ovvjament imbagħad hija concerted effort li bil-mod il-mod il-market jinbidel għax iżjed ikollok nies fuq il-post tax-xogħol bħal m'għandek iżjed tfal b'diżabilità fil-klassijiet, l-affarijiet jinbidlu l-mentalità tinbidel. Ettejnu intom fil-bidla tal-kultura u tal-mentalità pratikament. Ek nispera li hekk qed nagħmlu.